Is-sena d-dieħla fit-28 ta' Marzu jaħbad l-450 anniversarju mit-tqejjid tal-ewwel ġebla tal-Belt Valletta. Għal dan l-anniversarju Fondazzjoni Valletta 2018 nedit programm imżewwa u mifrux fuq sena sħiħa. Programm li fost oħrajn se jintroduċi l-Valletta Pageant of the Seas li se jsir għall-ewwel darba fis-7 ta' Ġunju. Proġett li se jibda jittella darba kull sentejn fiż-żona tal-Port il-Kbir. Valletta Pageant of the Seas se joffri spettaklu ta' madwar 4 sigħat li kif spjega d-direttur artistiku għall-attivitajiet speċjali Mario Filippa Zoppardi se joħloq tradizzjoni ġdida fil-kalendarju kulturali ta' pajjiżna. Għandna l-awma ta' Tony Bajjada li dan ħajibdew minn fuq is-swar ta' Sant'Angelo bżurżieqa kbira li n-nies jibdew minn fuqha u jowmu għan-naħa l-oħra għal Sant'Elmo. Mbagħad għandna tellieqa minn Sant'Angelo għal-Belt fuq ċatri li m'hemmx ir-rebbieħ mhuwiex il-persuna li jasal l-ewwel imma li jsib mezz kif iġorr dik iċ-ċatra minn naħa l-oħra mingħajr ma juża qdif tal-idej u mingħajr ma juża magni. Dan fl-istess waqt li tul is-sena il-Belt Valletta se tkun fl-aqwa tagħha bil-Festival tal-Mużika Barokka f'Jannar kif ukoll fil-Karnival fi Frar fejn hawnhekk għall-ewwel darba Fondazzjoni Valletta 18 ikkummissjonat artist biex jiddisinja karru li jirrifletti t-tema tal-450 anniversarju. L-istess tema se tkun preżenti permezz ta' logo ġdid imniedi b'rabta mal-okkażjoni. Il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet jintlaħqu fit-28 ta' Marzu permezz ta' ċerimonja pontifikali fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 18 Jason Mikallef sostna li l-programm se jħalli legat importanti kif ukoll jagħti dimensjoni internazzjonali lil-Belt Valletta. Id-dimensjoni internazzjonali wkoll se tkun ħafna f'dan il-programm, imma wkoll se tkun fid-der ħafna fil-Valletta Pageant of the Seas fejn 28 pereżempju bċejjeċ tal-baħar xi xwieni li għandna fil-Pageant of the Seas kollha se jkunu qegħdin jirrappreżentaw il-pajjiżi kollha membri sħab tal-Unjoni Ewropea u dik hija dimensjoni Ewropea importanti ħafna għalina u allura biex nintegraw ukoll il-turisti u n-nies oħrajn li nġeluhom iħossuhom integrati u jinteressaw ruhom fiċ-ċelebrazzjonijiet li se jkunu għaddejjin fil-Belt Valletta. Min-naħa l-oħra l-Kunsill Lokali se jkun qed jaħdem biex il-komunità tkun tinvolviment fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' dan l-avveniment storiku fost oħrajn b'attivitajiet indirizzati lejn il-komunità ċivili. Kif wieħed jista' jinnota huwa programm li se joħroġ l-aqwa tal-Belt Valletta, kollox bi preparazzjoni għal meta l-Belt Valletta tkun il-Belt Kulturali tal-Ewropa.